Ir-reżiljenza tas-settur tal-gaming f'pajjiżna qed tkompli twassal għal riżultati pożittivi, tant li fl-ewwel nofs ta' din is-sena dan is-settur iġġenera dħul ta' 712 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Dan ifisser 10% ta' tkabbir ekonomiku li rreġistra pajjiżna matul din is-sena sa issa. Ifisser ukoll żieda ta' 90 miljun euro meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. Dan jikkumpara tajjeb ħafna wkoll mal-bqija tal-pajjiżi Ewropej li esperjenzaw kontribuzzjoni 3 darbit inqas minn dik ta' pajjiżna. Innota dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kienet indirizza s-summit Sigma li għal sena oħra tisir f'Malta. Is-summit qed isir bejn il-15 u 18 ta' Novembru għattira mal-25 delegat minn dan is-settur lejn pajjiżna. Il-Prim Ministru nota l-interess kbir li jiġġenera dan l-avveniment li qal li jirrifletti l-ottimizmu li jeżisti f'din l-industrija f'pajjiżna. Dr. Abela rrimarka li minkejja l-isfidi ekonomiċi globali, is-settur tal-gaming f'pajjiżna qed ikompli jikseb riżultati pożittivi. Fil-fatt, Malta hija l-għażla ta' 300 kumpanija tal-gaming li jfissru 10,000 impjieg f'dan is-settur. Illum quddiem għajnejna stajna naraw li huma n-niċeċ ekonomiċi ġodda hemm iżjed konferenzi din il-ġimgħa li se jkomplu jilqgħu ġo fihom investituri f'dawn in-niċeċ ekonomiċi ġodda li skont l-oppożizzjoni ma jeżistux u sodisfatt immens illi ngħid illi din id-drive li kellna l-can-do attitude ta' dan il-gvern li fl-iktar mumenti diffiċli bqajna nimmotivaw in-negozji tagħna lill-impjegati tagħna l-ħaddiema kollha tagħna li jibqgħu mixin il qudiem minkejja kull diffikultà jidher li qed tħalli il-frott meħtieġ u llum verament kont sodisfatt li nara tant enerġija pożittiva ta' tant eluf ta' persuni li qegħdin jaraw f'Malta id-dar biex fiha jibqgħu jespandu l-operat ta' negozju tagħhom. Il-Prim Ministru Robert Abela afferma mill-ġdid l-impenn tal-Gvern li jkompli jibni ekonomija sostenibbli u inklusiva, partikolarment f'dan is-settur, u sostna li dan ser ikompli jibdel l-isfidi globali f'opportunitajiet. Fil-fatt, Malta hija l-uniku pajjiż fl-Ewropa li n-negozji li operaw minnu mhumiex affaċċjati bżieda fil-prezzijiet jew limitazzjonijiet fil-konsum tal-enerġija. Dan jista' jservi bħala vantaġġ kompetittiv għal kumpaniji f'pajjiżna. Waqt iż-żjara tiegħu lis-Summit Sigma, il-Prim Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija, il-Fondi Ewropej u l-Artijiet Silvio Xkembri. Huma ddawru mal-post mill-fundatur ta' Sigma Group, Eman Police.